Is-Sibt filgħodu saret l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni dwar ir-riforma li ser issir lis-sistema tal-infurzar lokali, magħrufa aħjar bħala s-sistema tal-gwardjani lokali. Din hija riforma li għandha twassal lill-gwardjan lokali li jkun eqreb taċ-ċittadin u minflok ma jkun qiegħed hemmhekk sempliċiment biex jagħti ċ-ċittazzjonijiet ikun hemm ukoll biex jeduka u biex joffri l-protezzjoni tiegħu liċ-ċittadin bil-għan li fl-aħħar mill-aħħar ikollna servizz aħjar, servizz li jkun verament jixraq lil Maltin u l-Awċin kollha. Din hija riforma li tindirizza l-bżonnijiet tal-ġejjieni, nafu li b'esperjenza warajna ta' 14 sena mindu daħħalna din is-sistema, illum din naraw li dis-sistema trid tiġi modernizzata. Ir-riforma hija importanti ħafna għaliex jekk ħanoduha vera bis-serjetà kif fil-fatt qed isir, dawk il-parti li kienet tajba għandna nżommuha, però obviously hemm ħafna affarijiet nistgħu intejbu f'di-riforma. B'dan it-tir is-segretarjat responsabbli mill-Kunsilli Lokali vara white paper. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera waqt l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni mal-pubbliku ħabbar li l-proposta tal-Gvern hi li tiġi emendata liġi sabiex il-Kumitat Maniġerjali dwar is-sistema tal-infurzar ikollu seta li waqqaf unit ta' sistema tal-infurzar lokali li tinforza l-liġijiet delegati mill-Kumitat Reġjonali għal lokalitajiet kollha. Il-unit għandha tkun amministrata minn kap b'esperjenza fil-qasam tal-infurzar. Dan għandu jħaddem is-sistema u jikkoordina x-xogħol meħtieġ mal-Kumitat Maniġerjali dwar is-sistema tal-infurzar lokali. Dan ukoll differenza minn dak li kien jiġri qabel fejn din is-sistema kienet amministrata minn kumpanija privata. Fejn kif ħabbar Herrera stess mir-reġjun taċ-ċentru biss minn 8 miljun euro f'ċitazzjonijiet inġabru 6 miljuni. Iżda minn dawn is-6 miljuni l-kunsilli lokali ftit li xejn ibbenefikaw minħabba li s-sistema kienet amministrata minn kumpanija privata. Is-Segretarju Parlamentari assigura illi ħadd mill-gwardjani lokali mu se jitlef l-impjieg tiegħu, imma dawn iridu jibdew ikunu mħarġa aktar. Waqt din il-laqgħa ta' konsultazzjoni tressqu wkoll suġġerimenti u l-menti minn kunsilliera u sindki u dawn intlaqgħu mill-kelliema preżenti fosthom il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Michael Cohen. L-għan ta' dawn il-laqgħat ta' konsultazzjoni huwa li tinħoloq sistema effiċjenti fejn il-gwardjani lokali ikunu ta' għajnuna u servizz lejn iċ-ċittadini.